Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jinsisti għal konsultazzjoni biex iseħħ dak li hu xieraq u dak li hu ġust. Din kienet ir-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista l-pubblikazzjoni ta' bozz ta' liġi biex isiru numru ta' emendi fil-Kostituzzjoni. Net News ħal-kummenti tal-kap ta' delegazzjoni tal-Standing Committee tal-Oppożizzjoni Chris Said fejn tenna li l-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li l-President ta' Repubblika u l-Prim Mħallef jinħatru b'vot ta' 2/3 tal-grupp parlamentari. Aħna qed ninsistu li l-President tar-Repubblika u l-Prim Mħallef jintgħażlu bil-vot ta' 2/3 tal-membri parlamentari. U jekk ma jkunx hemm dak il-vot, allura ma jintlaħqux iż-2/3, jkun hemm mekkaniżmu in place fil-liġijiet tagħna li jaħseb dwar kif għandu jiġi maħtur il-Prim Mħallef u l-President li ma jkunx maħtur direttament mill-Gvern. Dan hu li trid l-Oppożizzjoni, dan hu li insistit fuq il-Kummissjoni ta' Venezja, il-Gvern qal li jekk se jagħmel il-Kummissjoni ta' Venezja, imma meta ippreżenta l-abbozzi fl-aħħar sigħat, ir-riżulta li mhux dak li qed jagħmel għaliex finalment l-għażla ser tibqa' f'idejn il-Gvern tal-ġurnata. Huwa qal il-Gvern qed jaqbes konsultazzjoni tant importanti biex iħaffef il-proċess u l-poter jibqa' konċentrat kif inhu preżentament. Hemm il-punt ukoll li l-Gvern issa qed jipprova jaġġel għax għandu l-mannara fuq rasu, għax qiegħed daru mal-ħajt biex jipprova jintoġob, jipprova ma jġibx iżjed rapporti u ma jkollux iżjed backlash mill-istituzzjonijiet internazzjonali. Fil-moment li qed jagħmel dan qed jaqbes il-konsultazzjoni importanti li għandha ssir mal-Oppożizzjoni, imma mhux biss mas-soċjetà ċivili, mal-imsieħba soċjali dwar qasam daqstant importanti. Huwa qal il-Partit Nazzjonalista jfakkar lill-Gvern li biex jagħmel tibdil fil-Kostituzzjoni jeħtieġ 2/3 tal-Parlament u fakkar lill-Gvern li mhux se jgħaddi romblu. Se nibqgħu ninsistu u mhux se jkun hemm il-backing tagħna, aħna rridu nfakru lill-Gvern illi biex jagħmel ċertu tibdil fil-Kostituzzjoni għandu bżonn il-vot tal-Oppożizzjoni, mhux se jgħaddi minn fuqna bromblu. Aħna deċiżi li jekk se jsir tibdil fil-Kostituzzjoni għandu jsir bl-aħjar mod possibbli biex nagħtu istituzzjonijiet li jkunu qegħdin hemm biex iservu liċ-ċittadini kollha u mhux lill-Gvern tal-ġurnata. Intant, fi stqarrija tal-Partit Nazzjonalista ntqal l-Oppożizzjoni baqgħet ma kinitx ikkonsultata dwar diversi punti li ħarġu mill-abbozzi pubblikati u dan minkejja ftehim li kien sar fl-Steering Committee.